Hekk kif il-ġuri issa daħal fażi mill-aktar delikata, d-difiża komplet tixed dubji fuq il-verżjoni tal-avvenimenti li ppreżenta wieħed mill-akkużati ewlenin fil-każ tal-qtil doppju ta' Christian Pandolfino u s-sieħeb tiegħu Ivor Maciejewski f'Taslima. Matul is-sitjum tal-ġuri l-ġurati semgħu x-xhieda dettaljata ta' Jesper Christensen, wieħed mit-tliet irġiel mixlija bil-qtil, li rrakkonta kif dak li kellu jkun serqa sempliċi spiċċa f'xena ta' omiċidju doppju. Christensen li diġà qiegħed iservi 40 sena ħabs wara li ammetta l-involviment tiegħu qal li dan kollu beda bil-pjan ta' Daniel Muka biex jisirqu dar fejn kienu jgħixu żewġ irġiel magħrufa li jilbsu d-dieb u li għandhom il-flus. Huwa stqar li Dragomanski, it-tielet akkużat, kien xettiku li jieħu sehem u baqa' barra waqt il-pjanijiet inizjali. Skont ix-xhieda tiegħu fil-lejl tal-inċident, Muka daħal fid-dar waqt li Christensen baqa' barra. Ftit wara sema l-isparaturi u għalhekk staqsa x'ġara. Muka jgħid li kellu jispara. Jesper Christensen kompla jirrakkonta kif wara ara lil Muka jerġa' jispara lejn it-taraġġ u sema persuna taqa' mal-art. Christensen qal li huwa u Dragomanski baqgħu ma femux kif is-sitwazzjoni eskalat hekk. Huwa rimarka li dan kellu jkun break-in mhux qtil. Wara l-inċident qalu li marru għand Dragomanski fejn natfu l-ġojellerija u Muka ddeċida li jmur lura Taslima. Fix-xhieda tiegħu Christensen prova jagħmel distinzjoni bejn il-parti tiegħu u dik ta' Muka u sostna li Dragomanski ma kienx jaf li ser isir delitt. Madankollu d-difiża tisfida l-kredibilità tiegħu u tipprova turi li mhux kollox kif ġie rrakkontat.